Spazju Meksikonkos f'Pembroke inbidel fi ġnien, dak li kien il-William Harding Pembroke Community Garden issa ġie inawgurat bħala ġnien San David. Il-ġnien li jinsab f'art f'żona tal-iżvilupp ikopri 9,000 metru kwadru ta' art. Dan l-ispazju l-ġdid ingħata l-ħajja minn Project Green bosta interventi li saru b'investiment ta' madwar 700,000 euro. Fih tħawlu mal-113 siġra u aktar minn 1000 arbuxell. Il-ġnien huwa aċċessibbli għal kulħadd billi l-passaġġi saru wesgħin. Ma' TVM News il-perit li ħadmet fuq il-proġett Cheryl Camilleri qalet li l-ġnien sar wara konsultazzjoni li Project Green għamlet mal-Kunsill Lokali ta' Pembroke u residenti tal-lokalità. Ir-residenti xtaqu li dan l-ispazju jkun naturali kemm jista' jkun. Semmejnih pjuttost naturali, magħmul mitskuk tas-siġar minn plastik riċiklabbli wkoll. L-istess jott tal-passaġġ magħmul minn materjal riċiklabbli u mbagħad mimli biżrar, kif ukoll il-bankijiet. Id-dawl li qed tara wkoll magħmul huwa solar bollards, jiġifieri jaħdem l-enerġija tax-xemx u anke CCTVs kollox jaħdem l-enerġija tax-xemx. L-ispazju ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Joseph Koxkieri u s-Sindku ta' Pembroke Kejlon Zammit. Il-Ministru Dalli qalet li l-proġett u xempju ta' kif il-Gvern għandu jaħdem jitfit mal-Kunsilli Lokali, anke f'lokalitajiet oħra fil-pajjiż. Is-Sindku Zammit stqar li l-ġnien u ħolma li saret realtà residenti. Il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green spjega wkoll kif ħidma konġunta ma' Aġenzija Support Project Green diġà tadbi dwar il-ġenerazzjoni tard biswid dan il-ġnien ġdid biex l-ispazji miftuħa jkomplu jikbru. Intqal li l-isem tal-ġnien jirrifletti l-ġemellaġġ li l-Kunsill ta' din il-lokalità għandu ma' dak ta' Pembroke f'Wales.